F'intervista fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-partit Adrian Dalija kompla jiżra aktar dubji dwar id-dikjarazzjonijiet tat-taxxa li daħħal l-avversarju tiegħu Bernard Grech. Dalija sostna li kien hemm min gideb dwar is-sitwazzjoni finanzjarja tiegħu. Kien hemm min prova jikdeb, kien hemm min prova jgħid li jiena ħanoqtol lil bil-ġuħ u m'għandix biex nitmagħhom. Dan din il-karità fil-politika ngħidulha aħna sewwa. Jiena mbagħad irrid nassumi li n-nies ħajsaqsu wkoll minn fl-istess 5 snin flok miljun daħħal 50,000. Kif qed jagħmel l-istess eżerċizzju ħajl jagħti l-istess komfort qed nagħtih. F'botta diretta lejn Grech Dalija reġa' fakkar kif l-evażjoni tat-taxxa hija reat kriminali. Meta bniedem mbagħad bil-maqlub minn dak li qrajt tal-inqas fil-gazzetti qed nitħattu fuq under declaration tfisser li bniedem ikollu biex jużi li ma ħallas jew ma dakjarax it-taxxa sieħa ħalli għall-inqas nagħmlu differenza u ma nitqedux fl-istess keffa. Dalija fetħilha wkoll kontra Bernard Grech dwar id-dibattitu fl-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Inna nibku biex nagħmlu dibattitu. Immaġina il-Partit Nazzjonalista illi ma jridx id-dibattitu. Tista' timmaġina, ma jridx dialogu, ma jridx jitkellem, ma jridx iħalli il-kontestanti tiegħu għal-leadership. Mux il-Partit Nazzjonalista ma jriċu. Da, illa kbira, il-rappresentanti tal-ħabib tiegħi Bernard Grech ma jridux li jsir dibattitu. Dalija tanna l-akkuża li Grech prova jimmanipula dibattitu billi influenza ġurnalista tax-xandir nazzjonali. Jirriżulta bħala fatt. M'għandix problema. U kieku Bernard Grech jaċċetta dibattitu jiġi qudiemi u naraw min qed jgħid il-verità. Il-rappreżentant ta' Bernard Grech mar javviċina il-ġurnalista qabel ma kelmet tal-Kummissjoni. X'in saru jafu l-isem tal-ġurnalista. Dik il-libertà tal-espressjoni. F'intervista ta' nofsija Dalija saħansitra sabħin biex jikkummenta li Grech dam 7 minuti aktar mill-iskedat. Mela, ovvjament għandi numru mhux ħażin ta' mistoqsijiet nitolbok jekk nista' jkun nipprovawna aktar fil-qosor, ħalli nippruvaw nlaħqu kemm nistgħu minnhom. Kenna nistennew suppost bdejna fil-11 u bdejna xi 7 minuti wara. Ġimagħtejn wara li Grech ħapoż Dalija fuq l-istazzjon tar-Radju Nazzjonalista. Dalija baqa' jżomma fil-komma u s-sibt filgħodu spiċċa għajjar lil Grech arroganti. U min ipretenda li jieħu dak l-islotto ħada, allura dak mhux arroganti.